Aktar mill-lew nikħal tas-sema ċara li pajjiżna esperjenza prattikament sena sħiħa, f'Ħażabbar hemm festa wkoll ta' kuluri filgħoli, grazzi għal mijiet ta' ombrelel bħala parti minn inizjattiva fit-Triq il-Kbira bl-appoġġ tal-Gvern. It-tiżjin tal-umbrelel mill-Laqda Madonna tal-Grazzja Banda San Mikil wassal biex ma jkunux biss iż-Żabbarin u l-Maltin li jżuru din it-triq iżda anke bosta barranin li jinsabu f'pajjiżna. L-attività ġiet ukoll ippremjata bir-rekord nazzjonali mill-organizzazzjoni The Malta Records, bl-akbar numru ta' umbrelel imdendlin fuq barra b'total ta' 435 umbrella. One News kien preżenti f'din it-triq ewlenija Żabbarija fejn hemmhekk tkellem mas-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield li enfatizza kif l-għajnuna lil laqdiet mhux governattivi jgħinu biex jittellaw inizjattivi sbieħ bħalma qiegħdin. Aħna qegħdin f'pożizzjoni li għandna xorti li nistgħu ngħinu diversi għaqdiet u soċjetajiet li huma l-qalba ta' kull belt u raħal f'Malta li jorganizzaw attivitajiet bħal daw, attivitajiet li jżommu il-komunità ħajja u dan l-avveniment partikolari sar issa parti mill-kalendarju kulturali fl-attivitajiet ta' Ħażabbar.